Il-kap tal-Oppożizzjoni titlob li jiġi investigat Joseph Muscat. Joseph Muscat, l-ex-Prim Ministru, qiegħed jiġi investigat? Ara, nerġa' ngħid, jiena per prinċipju u l-liġi jiena kwotalek l-artiklu 87 tal-kodiċi, skużani, tal-dwar il-Pulizija li prekludini billi nagħti dettalji dwar hemm individwi li jkunu jew suġġett ta' investigazzjoni jew li jkunu ħajtresqu l-qorti. Din kienet ir-risposta tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà meta kien mistoqsi dwar Joseph Muscat waqt intervista li saritlu fuq 103 FM mill-professur Andrew Azzopardi. Issa li ilu 17-il xahar fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, Gafà spjega li ħafna mill-kriminalità li hawn madwarna qed tiswa ħafna flus tal-poplu biex tkun investigata. Dan jinkludi fost l-oħrajn l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li l-investigazzjoni fuq għada għaddejja. Mistoqsi dwar l-aħħar protesti tal-Aqda Repubblika fejn fost l-oħrajn appellaw biex ikunu investigati persuni bħal Konrad Mizzi, Keith Schembri u Joseph Muscat, dan kien dak li kellu xi jgħid il-Kummissarju. Inti u kulħadd għandu ċertu privileġġi li jesprimi opinjonijiet, jien bħala Kummissarju tal-Pulizija sfortunatament m'għandix dak il-privileġġ. Andrew Azzopardi staqsa b'mod speċifiku dwar każijiet bħal dawk ta' Konrad Mizzi u oħrajn ta' kariga għolja jekk hux normali li jieħdu daqshekk żmien biex nisimgħu xi ħaġa dwarhom. Huwa normali li każijiet il-high profile cases fil-konfront ta' Konrad Mizzi, fil-konfront ta' dawn nies kollha tagħna idumu daqshekk huwa ġifieri inti għandek komfort illi inti qed tagħmel dak li suppost qed tagħmel. Ħanibdew minn hawnhekk li jiena per prinċipju u anki mhux biex tiddiskutuha ħax naf. U anki il-liġi ma tippermettilix. Fid-dawl tal-aħħar żviluppi mill-ħabs ta' Kordejn fejn rajna ħafna mwiet u diversi stejjer xokkanti u l-fatt li issa Alex Dalli sospenda ruħu mit-tmexxija wara 14-il mewta f'Kordejn, il-professur Andrew Azzopardi staqsa dwar l-istess Kurunell Dalli. Però qed tinvestiga dan il-każ ukoll. Jiena nerġa' ngħid, jiġifieri fuq investigazzjonijiet jiena la nista' nikkonferma għax laqas il-liġi ma tippermetti li dwar dan. Però li inti qed tinvestiga hija informazzjoni pubblika. Le, ġifieri il-Pulizija qatt ma ħarġet stqarrija li qed tinvestiga il-ħabs. Angelo Gafà kien mistoqsi wkoll biex jagħti aġġornament dwar il-każ skandaluż li hu magħruf aħjar bħala racket fid-Dipartiment tal-Pulizija ta' Traffiku. Hemm proġew qorti u allura jiena ma nistax nikkommenta speċjalment li qegħdin f'dak l-istat. Ma dawn sospiżi jkunu in the meantime? Iva, dawn hemm sospensjoni. Xi bla paga bħal issa jkun? Le, ikun hemm mekkaniżmu. Intant, mistoqsi minn Andrew Azzopardi jekk jinvestigax kull allegazzjoni, Angelo Gafà għalhekk. Kwalunkwe allegazzjoni li tiġi kondizzjoni tagħna u jiena hawnhekk irid ngħidlek li jiena nirċievi on a daily basis ammont pjuttost ta' ittri anonimi ta' tifhem f'soċjetà żgħira. Jiena ġieli batlek mhux anonimu ma ġieli batlek. U nseraħlek rasek bħal ma konfermajtlek tajjeb li kwalunkwe allegazzjoni li tasal il-pulizija tiġi investigata. Kien Kutajjer, Net News.